F'Novembru tal-2023 il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli allokat 12 miljun biex ikollna aċċess għall-impjant dan l-impjant ta' 60 megawatts. Min 12 miljun tela l-prezz għal 36 miljun. Din il-qabża fil-prezz minn fejġiet. Mela, dak il-perjodu jgħat infassal 12 miljun huwa minn meta jibda sa din is-sena. Tajjeb. U mbagħad għandek is-36 miljun huwa l-perjodu kollu dak li huwa budġeti tal din is-sena. Is-36 miljun huwa kollu sal-2026 sakemm jiġi t-tieni interconnector. Ġifieri il-budget li hemm ta' 12 miljun huwa minn meta jiskatta l-proċess. Tajjeb. Ma qalet il-nix di fil-bidu? Dan meta jiftaħ dan il-generator, meta jibdew jaħdmu dawn il-generators għal dan il-perjodu. Aħna ma ġejniex marfa bħala taxpayers, aħna ma ġejniex marfa li aħna smajna. Ħajġu allokat 12 miljun. U hija 12 miljun. Fis-sess u hija 12 miljun. U b'fdaqqa waħda smajna 36 miljun. Għalfej mhux mill-ewwel qaltilna isma' da jiswa għandha problema jiswa 37 miljun. Biex l-allokazzjoni ta' tender, il-tender ħareġ fuq 36 miljun, ġifiri ikopri l-ispen kollu. Tender ħareġ terġa' iktar, il-prezz ta' tender kien 46 miljun terġa'. Ħareġ 46 imma. L-appaltu għal 46 miljun imma mbagħad minn rebaħ ħadu għal 37 miljun. Eżatt, xi ħaġa. Imma il-budget li kien hemm allokat minn sena l sena, ovvjament da jrid tkun hemm il-budget. U dak li il-Ministru referi għalih għal dak il-budget li kien hemm allokat għal din is-sena. Imma l-budget kollu tal-impjant huwa kif inhom semmi kif ħareġ fit. U ma ħafna flus jew 37 miljun għall-impjant li mhux se jibqa' tagħna. Bħala CEO speċa inti taqbel? Ħanejdlek hemm għas-sitwazzjoni li kieku tiġi f'sitwazzjoni tkun sitwazzjoni antipatika, sitwazzjoni li tiftlef wieħed mill-impjanti, illum qed narawha hekk. Però jekk titlef wieħed mill-impjanti tkun sitwazzjoni xejn sabiħa. Ġifieri dak li sar biex f'każ li Alla ħarsqat għal xi ħaġa għandna vera backup. Mela tlaqna.